Tresqu l-qorti hu George Farrugia negozjant li nata proklama brabta mal-iskandlu taż-żejt. Quddiem il-Maġistrat Miriam Heyman il-ħames aħwa kienu akkużati li kienu konxi li huhom George kienet ixaħħam uffiċjali pubbliċi biex il-kumpanija Powerplan tirbaħ kuntratti taż-żejt mill-Eni Malta. Antoine Farrugia, Gaetano Farrugia, Raymond Farrugia, Salvo Farrugia u Emanuel Farrugia il-koll wieġbu mhux ħatja tal-akkużi li l-prosekuzzjoni tressaq kontra tagħhom. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Angelo Gafà qal li l-aħwa kollha bl-eċċezzjoni ta' Emanuel ammettew tul l-investigazzjoni li huhom kienet iħallas kummissjonijiet fuq ix-xiri taż-żejt. Madankollu Gafà żied li l-akkużati ma kinux jafu lil min qed jitħallsu dawn il-kummissjonijiet. Il-prosekuzzjoni qiegħda titmexxa mill-Ispettur Jonathan Ferris li fil-qorti ppreżenta kopji ta' ċekkijiet li kienu jsejħu lill-aħwa kollha u dokumenti oħra li nkisbu wara tfittxija fl-uffiċini ta' Jones Garage fosthom statements finanzjarji. L-Ispettur Ferris esebixxa wkoll ritratt ta' karozza li ngħatat lil Frank Sammut bħala tixħim. Frank Sammut kien membru tal-bord tal-Eni Malta, konsulent tal-istess kumpanija u uffiċjal għoli tal-Malta Oil Bunkering Company. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Angelo Gafà reġa' ta' rendi kont ta' kif żviluppaw l-affarijiet meta bdiet din l-investigazzjoni. Fosthom dwar kif waslu għad-deċiżjoni li tingħata l-proklama lil George Farrugia wara li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi kien ta' indikazzjoni f'dan is-sens. L-Ispettur Gafà spjega kif l-ex-chairman tal-Eni Malta Tancred Tabone u Frank Sammut kienu jxaħmu minn George Farrugia b'Sammut jiddepożita l-flus tiegħu f'kont fl-Iżvizzera. Kien hemm anke okkażjoni fejn George Farrugia ltaqa' ma' Tancred Tabone f'Ġinevra fejn għaddielu $20,000 Amerikan. Issemmew ukoll flejjes li allegatament kienu jgħaddu lil Alfred Mallija u Tarcisio Mifsud. Gafà xed ukoll kif waqt l-investigazzjonijiet kien issemma arloġġ li kien ingħata lill-ex Ministru Tonio Fenech minn Raymond Farrugia bħala apprezzament.